Ġew liċenzjati l-ewwel 34 aġenzija tax-xogħol jew kif huma magħrufin bħala temping agencies biex bekk ikunu regolarizzati u konformi mal-liġijiet il-ġodda li daħlu fis-seħħ mill-bidu ta' din is-sena u li se jibdew jiġu nforzati mill-bidu tax-xahar id-dieħel. Dawn il-liċenzji ngħataw waqt ċerimonja li preżenti għaliha kien hemm segretarju parlamentari għad-dialogu soċjali Andy Ellul fejn sostna li dan hu mument storiku għas-settur tax-xogħol f'pajjiżna. Ellul spjega li dawn aġenziji tax-xogħol jaħdmu f'setturi varji, fost l-oħrajn bħala uffiċjali tas-sigurtà fil-qasam tas-saħħa, fl-amministrattiv u foqsma speċjalizzati fil-qasam tal-ospitalità. Ġie spjegat li biex ingħataw dawn il-liċenzji, l-aġenziji kellhom jissodisfaw numru ta' kriterji u allura għandhom ċerti standards professjonali li jridu żommu moħħhom. Intqal kif fil-jiem li ġejjin se jingħataw aktar liċenzji lill aġenziji oħrajn b'konformità mal-liġijiet il-ġodda. Għall-ewwel darba l-awtoritajiet f'pajjiżna ħajkollhom viżibilità issa mhux biss fuq l-operaturi fis-suq imma kemm iġibu ħaddiema barranin, kemm jimpjegaw ħaddiema Maltin u Għawċin u f'liema settur jimpjegawhom. Is-Segretarju Parlamentari sostna dwar il-kwalità tal-ħaddiema barranin li jiġu jaħdmu f'pajjiżna f'setturi li verament hemm bżonnhom. Din il-viżibilità ħaġġor magħha monitoraġġ u kontroll fuq il-ħaddiema barranin li jiġu ġewwa pajjiżna biex nassiguraw li jiġu f'dawk il-postijiet biss li vera hemm bżonnhom u jiġu bil-ħiliet neċessarji biex imbagħad inkomplu mmexxu l quddiem id-direzzjoni politika tal-Gvern dik li mmorru għall kwalità.